Kif tixed żjara li għamilna ftit tal-jiem ilu l-proġett tal-enerġija f'Dellemara kważi wasal lejn tmiemu biex fi ftit ġimgħat ikun il-gass sors ta' enerġija nadifa li jibda jintuża minflok il-heavy fuel oil. Iżda l-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, Anne Fenech, dan il-proġett li jissemma mill-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu f'kull rapport għadu Alice in Wonderland. Ekkom kien Alice in Wonderland kellu 100,000 raġun, Tonio Fenech jgħidu Alice in Wonderland. Qed jurina li kellu raġun, no? Għal Fenech l-użu tal-LNG huwa biss ebusija tar-ras. Jekk jiena il-Prim Ministru u jindaħħalt f'moħħi l-Rit Power Station li taħdem il-gas fajn. Saħansitra Anne Fenech tissokta tajt li l-użu tal-LNG huwa misteru dan minkejja li pajjiżna se jibda juża s-sors enerġija nadifa li tintuża fl-iktar pajjiżi avvanzati u li tħeġġeġ il-Kummissjoni Ewropea. Dan hu l-misteru, naħseb dan hu l-misteru kbar minn ta' Fatima jien. Dan il-misteru tal-LNG u tal-Power Station. Għaliex misteru reliġjuż tifmu ma tantx tista' tispjegah faċilment. Fuq kollox f'pajjiż fejn l-ekonomija tikber u għalhekk tiżdied ukoll id-domanda għal konsum tal-enerġija, Anne Fenech issostni li din il-Power Station ma għandna bżonna anke hija wkoll ir-raġuni għaliex raħsu l-kontijiet tal-enerġija. Jekk xorta websu rashom jagħmlu din il-Power Station li m'għandniex bżonn, għax hemm bżonn infakruhom ta' lil min qed jarana, li bejn l-interconnector li kien qal il-Partit Nazzjonalista kien ser jiġi fis-seħħ u ġie fis-seħħ. U bej il-power tal-BWSC għandna oversupply. Jiġifieri di l-imbirka Power Station ġdida aħna m'għandniex bżonna.